Illum nagħmlu tifkir ta' San Thomas Becket. San Thomas Becket wieled f'Londra fil-21 ta' Diċembru tal-1118 minn familja sinjura prominenti. Huwa studja mal-kanoniċi regolari f'Merton, Surrey. Meta kellu 24 sena daħal skrivan fl-1154 ordna djaknu u l-Arċisqof ħattru arċidjaknu ta' Canterbury u fl-1155 ir-Re Enriku II ħattru l-Konċilli tal-Ingilterra. Malajr sar bniedem setan u għani ħafna. Wara ħatra tiegħu Tomas irriżenja minn kanċillier, ħala l-ħajja lussuża tiegħu u ħaddan waħda l-aktar sempliċi u beda jagħmel id-devori reliġjużi tiegħu bl-akbar reqqa. Il-biberija li kien hemm bejn ir-Re u l-Arċisqof bdiet titħassar minħabba l-konflitti li bdew jinqelgħu bejn il-Gvern u l-Knisja. Fl-1164 l-Arċisqof irrifjuta jaċċetta il-kostituzzjonijiet li fost kollox kienu jiġħdu lill-kleru dritt li jiġi pproċessat minn qorti ekklesjastika u dritt li jappella għand il-Papa. Minħabba f'hekk l-Arċisqof kellu jaħrab u jmur fi Franza fejn dam eżiljat għal 6 snin sakemm reġa' lura fl-Ingilterra fl-1170. San Thomas Becket miet fil-Katedral ta' Canterbury u qatlu l-Arċisqof bix-xwabel tagħhom fid-29 ta' Diċembru tal-1170.